Qatt ħsibt dwar it-tmiem taż-żminijiet? Ipprepara għal vjaġġ li se jħawwat il-fehmiet l-aktar profondi tiegħek. F'dan il-video se nkixfu veritajiet li ħafna jippreferu ma jarawx. Dak li se naqsmu miegħek issa jmur lil in minn dak li tisma' fil-pritki tal-ħadd, hija viżjoni li se tagħmel anke lil dawk l-iktar skeptiċi jaħsbuha darbtejn. Se niskopru 4 sinjali mhux mistennija tal-miġja ta' Jess li qed jiġu proprju issa. U l-aktar tal-għaġeb, dak li se titgħallem jista' jibdel kompletament il-mod kif tara d-dinja f'sekondi. Ibqa' magħna u skopri dan il-misteru li ilu jħawwad ġenerazzjonijiet. Il-ktieb li se nesploraw huwa uniku, differenti minn kull ktieb ieħor li qatt rajt fuq l-ixkafef ta' xi librerija. L-istorja tal-Bibja hija affaxxinanti, tibda bil-ħolqien tad-dinja u tispiċċa bit-tmiem tad-dinja. Hija narrattiva li tinkludi l-eżistenza kollha tal-bniedem, xi ħaġa li ma ssibx f'ebda ktieb ieħor ta' storja. Aħseb sew, ħadd ma kien hemm il-bidu biex jirrakkonta kif beda kollox. Dan jagħmel impossibbli li tikteb ċertezza dwar il-bidu tad-dinja tagħna. Imma aħna, segwaċi ta' Kristu, għandna xi ħaġa speċjali, nafu kif kollox se jintemm. Dan huwa tassew straordinarju. Sidna Jess ma qalliħniex dwar il-futur biss biex jissodisfa l-kurżità tagħna. U għamel dan biex jippreparana sabiex ma ninqabdux sorpriżi u ma nifhmux ħażin is-sinjali ta' żminijiet. Għandna nkunu grati li Jess qasam magħna dak li ġej. Ħafna nies jistaqsu jekk qegħdinx ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. Imma l-verità li l-Bibja titkellem dwar l-aħħar jiem u ilna fihom għal 2000 sena. Dawn l-aħħar jiem bdew fil-Pentekoste meta twettqet l-ewwel profezija. Kull ġenerazzjoni ta' nsara għandha tgħix bħalli kieku l-miġja tal-mulej se sseħħ fi kwalunkwe ħin. Kont taf li l-Bibja hija mimlija bi previżjonijiet? Hemm 735 profeziji mxerda fuq kwart tal-paġni tagħha. U l-aktar impressjonanti, 596 minnhom diġà seħħew, eżatt kif qalulna l-Iskritturi. Dan ifisser li 81% tal-profeziji Bibliki diġà twettqu. Uħud minnhom inkitbu ħafna qabel ma seħħew. M'hemmx bżonn ta' ħafna fidi biex temmen li 19% li fadal ukoll se jseħħu, u x'hekk. Il-Bibja għamlet kull previżjoni b'korrettezza sħiħa. Il-biċċa l-kbira ta' dawk li fadal jitkellmu dwar ir-ritorn ta' Jess u dak li se jiġri wara. U kważi bħal jekk qed naslu għal qofol ta' storja kbira. Probabbilment qed tistaqsi kemm minn dawn il-previżjonijiet qed iridu jseħħu qabel ma Jess jirritorna. Hemm madwar 20 u qed nħarsu b'attenzjoni biex narawhom iseħħu. Jess qalilna biex noqogħdu attenti u nitolbu. Imma x'għandna noqogħdu attenti għalihom eżattament? Mhux biex nibqgħu wieqfa nħarsu lejn is-sema nistennew jidher fuq isħaq. Huwa rid jgħid li għandna noqogħdu attenti għal dak li qed jiġri fid-dinja u nirrikonoxxu s-sinjali li tagħna. Dawn is-sinjali huma l-profeziji li qed naraw iseħħu. Ejja nagħtu ħarsa lejn il-kapitlu 24 ta' Mattew. Id-dixxipli staqsew lil Jess x'inhuma s-sinjali tal-miġja tiegħu. U tafu x'inhu l-isturdament? Jess tat tweġiba ċara u diretta. Nistgħu nirringrazzjaw lil Alla għal din il-kjarifika. Fil-ktieb tal-Apokalissi jagħti aktar dettalji, imma hawnhekk f'Mattew, Jess jirriżumi l-prinċipali sinjali li se jiġru qabel il-miġja tiegħu. Immaġina x-xena, id-dixxipli jersqu lejn Jess fil-privat, waqt li kien bil-qiegħda fuq il-muntanja tal-Olivi. Hija mument intimu, mimli bistennija. Huma jistaqsu, Mallem, għajdilna, meta se jiġru dawn l-affarijiet? U x'ser ikun is-sinjal tal-miġja tiegħek u tat-tmiem taż-żminijiet? Jess mbagħad jibda jwieġeb u kliemu huwa importanti daqskemm kien dak iż-żmien. U jgħid, oqgħodu attenti biex ħadd ma jqarraq bikom. Ħafna jiġu f'ismi jgħidu jien il-Kristu u jqarqu b'ħafna nies. Intom tisimgħu bajdut ta' gwerer u għajdut ta' gwerer, imma tibżawx. Dawn l-affarijiet iridu jiġru, imma għadu mhux it-tmiem. Jess ikompli b'twissija tiegħu, pinġija stampa ħajja ta' x'għandu jiġi u nazzjoni kontra ieħor, saltna kontra oħra. Se jkun hemm ġuħ u terremoti f'ħafna postijiet. Imma dan kollu jkun biss il-bidu tal-uġieħ. Huwa mbagħad jitkellem direttament mal-segwaċi tiegħu, jippreparahom għal żminijiet diffiċli, intom tkunu persegwitati u maqtula, u tkunu mibgħuda minn kull nazzjon minħabba fija. F'dak iż-żmien ħafna jabbandunaw il-fidi, jittradixxu u jobodu lil xulxin, u ħafna profeti folot jidhru u jqarqu b'ħafna. Jess ma jbaxxix il-verità. Huwa jkompli minħabba l-multiplikazzjoni tal-ħażen l-imħabba ta' ħafna tiksaħ. Imma min jissapporti sal-aħħar jiġi salvat.
U din l-aħbar it-tajba tas-saltna tkun ippritkata madwar id-dinja kollha bħala xhieda għal ġnus kollha, u mbagħad jiġi tmiem. Imbagħad Jess jagħmel referenza għal profeta Daniel u jġib qudiemna immaġni qawwija mit-Testament il-Qadim meta taraw l-abominazzjoni tad-deżolazzjoni kif tkellem il-profeta Daniel fil-post imqaddes min jaqra jifhem. Allura dawk li jkunu fil-ludija jaħarbu għall-muntanji. Jess mbagħad jagħti parir prattiku u juri l-kompassjoni tiegħu, itolbu biex il-ħarba tagħkom ma sseħħx fix-xitwa jew is-sibt. Għax imbagħad ikun hemm tribulazzjoni kbira bħal qatt ma kien mill-bidu tad-dinja sal-lum u lanqas ma jkun qatt. Jess fil-ħnina infinita tiegħu jagħtina tama qalb it-tribulazzjoni kieku dawk il-jiem ma ġewx imqasra ħadd ma kien jissapporti. Imma minħabba l-mażulin dawk il-jiem jiġu mqasra. Dan jurina l-imħabba ta' Alla anke fl-aktar mumenti diffiċli. Imbagħad iwissi dwar il-perikli tad-diżappunt jekk xi ħadd jgħidilkom ara hawn hu l-Kristu. Jew hemm hu ma temmnux. Għax jidhru Kristi folozz u profeti folozz li jagħmlu sinjali kbar u aġubijiet biex jekk ikun possibbli iqarqu anke l-mażulin. Jess irid li nkunu preparati u viġilanti. B'kliem li redaw fis-sekli Jess jiddeskrivi r-ritorn tiegħu bħalma l-beraq ħireġ mill-vant u jidher f'punent hekk se tkun il-miġja tal-iben tal-bniedem. Se jkun avveniment impossibbli li jinġabru, viżibbli għal kulħadd. Jess juża immaġni qawwija biex juri l-inevitabilta tal-miġja tiegħu, fejn ikun hemm katavru, hemm jinġabru l-vulturi. Bħalma l-vulturi jisibu l-priża tagħhom inevitabilment, is-sinjali jippuntaw b'mod inekwivoku lejn il-miġja ta' Kristu. Il-mulej mbagħad pinġi xena drammatika tal-avvenimenti kosmiċi li jakkumpanjaw ir-ritorn tiegħu. Immedjatament wara tribulazzjoni ta' dawk il-jiem, ix-xemx tiddallam u l-qamar ma jagħtix id-dawl tiegħu, l-istilel jaqgħu mis-sema u l-poteri tas-sema jkunu mċaqalqa. Immaġinaw ix-xena, l-univers stess jirreaġixxi għar-ritorn tal-ħallieq tiegħu. U fl-aħħar, il-mument li l-insara kollha jistennew, imbagħad jidher fis-sema s-sinjal tal-iben tal-bniedem u l-ġnus kollha tad-dinja jibku. Huma jaraw li l-iben tal-bniedem ġej fis-sħab tas-sema seta' u glorja kbira. X'mument glorjuż ikun dan, ħbieb tiegħi. Issa ejjew nirriflettu fuq dawn l-erba' sinjali li ġestana. L-ewwel sinjal huma d-diżastri dinjin, gwerer, ġuħ u terremoti. Dawn l-affarijiet ilhom jiġru għal aktar minn 2000 sena, imma qed jiżdiedu. Aħna qed ngħixu dan l-ewwel sinjal, u x'veru. Jess wissina oqgħodu attenti biex ħadd ma jqarqukom. U jirrepeti dan bosta drabi juri l-periklu tad-diżappunt ġewwa u barra l-Knisja. Kristu folozz jidhru jieħdu vantaġġ mill-kawż biex jippreżentaw lilhom infushom bħala salvaturi. Imma m'għandniex nallarmaw ruħna. Jess jgħid li dawn l-avvenimenti dolorużi mhumiex it-tmiem, imma l-bidu ta' xi ħaġa ġdida bħalu ġieħ tal-ħlas ta' dinja ġdida. Meta nisimgħu aħbarijiet ta' diżastri, għandna niftakru li huma sinjali li xi ħaġa ġdida qed tfittex titwieled. Dan jibdel kompletament l-attitudni tagħna u x'hekk. Ma għandniex ninkwetaw jew nallarmaw ruħna kif jagħmel id-dinja. Naturalment, għandna kompassjoni għal dawk li qed ibatu u rridu ngħinuhom, imma fil-qlub tagħna inżommu t-tama ħajja. It-tieni sinjal li Jess jagħtina mhuwiex fid-dinja, imma fil-Knisja stess. U jaqsama fi 3 partijiet. L-ewwel se jkun hemm persekuzzjoni, se nkunu mibgħuda mill-ġnus kollha minħabba Jess. Dan jista' jidher biża', imma ftakru fil-kliem ta' faraġġ ta' Jess f'Ġwanni 16:33, fid-dinja jkollkom tribulazzjonijiet, imma fittxu l-kuraġġ jiena rbaħt id-dinja. It-tieni parti ta' dan is-sinjal hija tnaqqis fid-daqs tal-Knisja. L-imħabba ta' ħafna tinħela. Meta l-Knisja tkun taħt pressjoni, ħafna li kienu jgħidu li huma Kristjani jitilqu l-fidi. Huwa traġiku, imma Jess wissa biex inkunu lesti. Imma hemm sorpriża fit-tielet parti ta' dan is-sinjal, l-Evanġelju se jiġi pritkat lil popli kollha. Immaġinaw dan. Knisja iżgħar, imma purifikata, se jkollha impatt akbar fid-dinja. Dan ifakkarna li Alla m'għandux bżonn numri kbar biex iwettaq il-ħsieb tiegħu, kif naraw fl-istorja ta' Gidjun fil-ktieb tal-imħalfin. Jess wissina dwar profeti folozz li jistgħu jidhru f'dan iż-żmien. Huma jgħidu kollox sew, dan mhux se jiġri. Imma l-parir ta' Jess huwa ċar, ibqgħu sħaħ sal-aħħar. Ftakru fil-kliem ta' Pawlu fit-2 Timotju kapitlu 4, versi 7-8, ġielt il-ġlieda tajba, spiċċajt il-korsa, ħadt il-fidi. Issa qed nistenna l-kuruna tal-ġustizzja. Għaliex għandu jkun hekk? Jess jispjega li l-qamħ u s-sikrana jikbru flimkien,
u iktar ma joqorbu lejn il-maturità, iktar tiżdied it-tensjoni bejnietom. Bħala Kristjani aħna differenti mid-dinja. Iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smewwiet kif jgħid Filippin 23. Huwa minħabba din id-differenza li nistgħu niffaċċjaw mibeda u persekuzzjoni bħalma Ġess stess iffaċċja. Wasalna għat-tielet sinjal ta' żminijiet tat-tmiem li Ġess jiżvela lilna, l-ansjeta ta' Ġerusalemm. Dan is-sinjal huwa speċifiku ġeografikament iċċentrat fil-Belt Qaddisa. Ġess isemmi l-profeziji ta' Danjel jitkellem dwar l-abominazzjoni tad-desolazzjoni. Immaġinaw miegħi bniedem mimli kburija u arroganza jistabbilixxi ruħu fil-belt ta' Alla nnifisha. Huwa jiddikjara ruħu bħala Alla u jirrifjuta li jaċċetta kull awtorità l fuq minnu. Huwa tiran li l-wasla tiegħu jkollha konsegwenzi globali, imma li l-fokus tiegħu se jkun fuq Ġerusalemm, il-post qaddis. Dan ifakkarna fil-kliem ta' Pawlu fit-2 Tessaloniċi kapitlu 2, versi 3-4, tħallux lil ħadd iqarraq bikom b'xi mod. Qabel dak il-jum tiġi l-apostasija u allura jiġi rivelat il-bniedem ta' dnub li ben tal-perdizzjoni. Huwa jopponi u jitla kontra kollox li jissejjaħ Alla jew li huwa suġġett ta' qima, saħansitra joqgħod fis-santwarju ta' Alla, jipproklama li hu stess huwa Alla. Mbagħad, eżiż tiegħi, Ġess jagħtina r-raba' u l-aħħar sinjal tal-miġja tiegħu. Huwa jgħid li dan is-sinjal se jseħħ immedjatament wara tribulazzjoni f'Ġerusalemm. Meta naraw dan, inkunu nafu li l-miġja tiegħu hija ferm qrib. F'dan il-mument ma jkunx hemm aktar riskju li nkunu mqarqin minn profeti folozz jew messiji folozz. Kollox se jseħħ malajr. Ġess jiddeskrivi xena impressjonanti, id-dawl naturali kollu se jintefa'. Ix-xemx se tiddallam, l-istilel se jaqgħu. Dan ifakkarna fil-kliem tal-profeta Isajja f'Isajja 34:4, l-armata kollha ta' smewwiet se tinħall, is-smewwiet se jintreġġu bħall-iskroll, l-armata kollha tagħhom se taqa' bħal weraq nixfa ta' dwili, bħal frott nixef tas-siġra tat-tin. Liema immaġni qawwija. Immaġinaw ix-xena, id-dawl naturali jisparixxi u jħalli biss id-dawl artifiċjali biex idawwa l-art, in-nies ikunu konfużi, jistaqsu x'inhu qed jiġri. Iżda aħna li qegħdin attenti għas-sinjali inkunu nafu eżattament xi fisser dan. Qisu Alla jkun qed jitfi d-dwal tas-sema biex iħejji l-palk għal avveniment kbir, ir-ritorn glorjuż tal-Ibnu. Mbagħad, f'daqqatajn, Ġess jerġa' jiġi fuq isħab. Ftakru fil-kliem tal-Minus waħda Tessalonikin kapitlu 4, versi 16-17, għax il-mulej innifsu, meta jingħata l-kmand, bil-leħen tal-arkanġlu u bit-trumbetta ta' Alla, jinżel mis-sema, u l-mejtin fi Kristu jqumu l-ewwel. Wara dan, aħna li nkunu ħajjin u nkunu baqalna, niġu meħudin flimkien magħhom fis-sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-arja. U hekk inkunu dejjem mal-mulej. Aħna ma niltaqgħux miegħu f'ebda stadjum terrestri għax ma hemmx post fuq l-art kbir biżżejjed biex jakkomoda lil dawk kollha li jsegwu. Aħna niltaqgħu miegħu fl-arja. X'perspettiva sabiħa, mhux hekk? Ġess mbagħad jagħtina lezzjoni sempliċi billi juża t-tin bħala eżempju. U jgħid, talmu din il-lezzjoni mit-tin, meta l-feraq tagħha jsiru rotob u l-weraq tagħha joħorġu, tafu li s-sajf qrib. Bl-istess mod, meta naraw dawn is-sinjali kollha jiġru, inkunu nafu li l-miġja ta' Ġess qiegħda fil-bieb. Din mhix allegorija komplikata. Hija analogija sempliċi u diretta kif Ġess spiss kien juża fit-talim tiegħu. Kif narfu l-wasla tas-sajf mill-bidliet fit-tin, hekk narfu l-qrubija tal-miġja ta' Ġess mis-sinjali li tagħna. Wasalna fl-aħħar ta' vjaġġ ieħor ta' għarfien, iżda qatt fadal ħafna iktar x'niskopru fl-Iskrittura. Nistiedinkom biex tkomplu tistudjaw, titolbu u tieqfu fuq l-assa. Żommu l-lampi tagħkom mixawla bħal verġni għaqlija fil-parabola ta' Ġess. Kun lesti għax l-arus jista' jiġi f'kull ħin. Li l-grazzja tal-mulej Ġess Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-komunjoni tal-Ispirtu Santu jkunu ma' kulħadd. Sal-laqgħa tagħna li jmiss.